Xtaqt li kont Merkurju, ileq, flessibbli, belatni mewġa, f'żaq ta' ħuta użajt l-ispazju kollu sakemm ġejt mitfuqa l barra u l-baħar bidilni f'qatra. Ramel kiesaħ, korall bħall-irmiet. Kont Merkurju, ħadd ma jista' jiksibni, tossiku. Ma stajtx nidher mis-sema, il-port kien idea ta' ferħ imbiet. Laqda Inizjamed ilha torganizza l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta mill-2006. Dan tagħmlu f'kollaborazzjoni ma' għaqdiet u entitajiet bħal Literature Across Frontiers u f'dawn l-aħħar snin il-Kunsill tal-Arti. 122 poeżija minn madwar id-dinja li ġew tradotti għal Malti matul il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta inġabru fi ktieb bl-isem Xtaqt li kont Merkurju. F'dan l-episodju se niltaqgħu mal-edituri tal-pubblikazzjoni li se jispjegaw fost oħrajn il-proċess li bih inġabru dawn il-poeżiji u anke kif il-festival jagħti ċans lil kittieba Maltin u internazzjonali jaqraw ix-xogħol tagħhom quddiem udjenza. Matul is-snin il-festival kiber mhux ħażin, kiber kemm f'termini ta' udjenza għaliex sar jattira udjenzi differenti ta' etajiet differenti, f'termini ta' kittieba għaliex anki sar jattira kittieba li huma magħrufin anke barra minn Malta, imma kiber ukoll f'termini ta' dixxiplini, fis-sens illi minn barra l-kelma li hija dejjem fiċ-ċentru tal-Festival tal-Letteratura ovvjament jiltaqgħu wkoll disċiplini oħrajn bħalma huma l-mużika u l-film. Meta sirt mara, iddediqa lill-ġrajja ta' Tiresias. Il-festival minkejja li marbut ħafna maż-żewġ ilieli li jseħħu fejn il-kittieba jippreżentaw il-qari tagħhom quddiem udjenza. Imma minkejja dan ikun diġà beda ħafna qabel. L-ewwel nett ikun sar skambju permezz ta' email ta' xogħlijiet ta' xulxin bejn il-kittieba ħalli jitraduċu lil xulxin. Hugs in inflamed hands, empty of comfort and full of shadows and ancient aching acres. Fl-aħħar 3 ijiem imbagħad jiltaqgħu fi spazju komuni illi f'daw l-aħħar snin kien il-Forti Sant'Irmu u iwasslu dak kollu li jkunu ħadmu fuqu lill-udjenza. L-udjenza tkun tista' tisma' il-letteratura moqrija bil-lingwa oriġinali, illi nkitbet biha, imma anki bil-Malti u bl-Ingliż. U allura l-festival isir ċelebrazzjoni tal-kelma. Matul is-snin, Inizjamed ġabret diversi kitbiet li kienu tradotti minn festival għal ieħor u l-għażla naturali kienet li dawn il-kitbiet ma jibqgħux biss merfuqa fid-drives tagħna imma jiġu ippubblikati. Għalhekk ħdimna flimkien jien, Justin u Claudia sabiex nażlu l-aħjar kitbiet. Kitbiet li matul is-snin ġew tradotti minn madwar l-Ewropa kollha u lilin għax kellna wkoll awturi l-barra mir-reġjun Ewro-Mediterranju u li ġew tradotti għal Malti minn uħud mill-aħjar kittieba Maltin. Hemm ħafna aktar għażliet xi jsiru fil-każ ta' antoloġija, fosthom l-għażla tal-poeżiji infushom. U f'dan is-sens dan ix-xogħol kellu jieħu ħafna żmien sabiex jinqraw il-poeżiji kollha ta' 16-il sena, il-poeżiji kollha li ġew tradotti, sabiex minnhom imbagħad nażlu l-aħjar xogħlijiet. Wieħed irid jifhem li dawk kienu xogħlijiet li ġew tradotti f'qasir żmien, allura xi kultant kien hemm bżonn ta' reviżjonijiet, xi poeżiji kienu aktar adattati għal qari fuq il-palk, mentri oħrajn ħassejna li kienu aktar adattati għal pubblikazzjoni. U dawk imbagħad għażilnihom għal pubblikazzjoni li ħriġna eventwalment. Tajjeb ngħidu li Xtaqt li kont Merkurju għandu it-tewmi tiegħu, għandu ġabra oħra bit-titlu Klijenti Antipatiċi u Kapuċini Kisħin li hija ġabra ta' proża, ġabra ta' novelli li ġew tradotti matul l-istess festival.